Il-gazzetti kollha għajr il-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon irrappurtaw kemm il-budget imressaq mill-Gvern għas-sena d-dieħla huwa wieħed pożittiv. U dawn il-gazzetti użaw titli b'saħħithom fil-faċċati tagħhom biex juru kemm il-budget preżentat it-tnejn filgħaxija kienu qed tassew bruħ soċjali u anki b'miżuri favur l-ambjent. Budget with a social soul, qalet it-Times fil-faċċata tal-gazzetta, filwaqt li rimarkat li dan mhux l-aħħar budget tal-Prim Ministru Joseph Muscat. It-Times irrapportat li dawk li jaqilgħu l-inqas flimkien mal-pensjonanti u dawk l-aktar vulnerabbli huma dawk l-aktar li se jibbenefikaw fil-budget tas-sena d-dieħla. Fl-editorjal, it-Times saħqet li l-andament ekonomiku b'saħħtu li Malta dejja minnu poġġa f'pożizzjoni tajba biex il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna seta' jħabbar lista twila ta' miżuri biex jgħin lill-pensjonanti u dawk li kienu qed isibuha diffiċli biex isiru sidin ta' proprjetà. L-editorjal kompla jgħid li l-budget ħa miżuri favur l-użu ta' enerġija nadifa u qed jinkoraġixxi lin-nies biex jixtru karozzi elettriċi. Anki l-Malta Independent iddedikat il-faċċata tagħha biex tirimarka dwar il-budget pożittiv. Bitri kbar l-Independent qalet li dan kien l-aktar budget favur l-ambjent. Fil-paġni ta' wara l-Independent tat elenku għal sensiela ta' miżuri importanti li laqtu fost l-oħrajn b'mod tajjeb il-familji Maltin u Għawċin. Bdiet bil-bażi ta' dan il-budget li għattilet darba mhux idaħħal taxxi jew iżid oħrajn. Semmit ukoll li żieda ta' ġurnata oħra lif u anke tnaqqis tat-taxxa fuq is-sara. L-editorjal tal-Independent tkellem ukoll dwar budget soċjali u ambjentali. Isemmew il-persuni b'diżabilità li għalihom il-Gvern reġa' feta' ħidu bil-kbir u anke dwar il-fatt li s-sena d-dieħla il-Gvern se jħabbar data meta pajjiżna jrid ikun ħieles mill-karbonju biex tassew jindirizza l-isfidi fit-tibdil tal-klima. Anki l-Malta Today irrimarkat dwar il-miżuri ambizzjużi magħmula bil-ħsieb mill-Gvern għall-ambjent. F'ħarġa speċjali l-għanda tal-budget, il-Malta Today rapportat bi prominenza l-lotja ta' 300 euro għal familji għal kull twelid jew adozzjoni, filwaqt li semmit il-bonus li se jagħti il-Gvern biex jagħmel aktar tajjeb għal prezzijiet essenzjali tal-ikel bħall-ħobs u l-ħalib. L-Orizzont iddeskrivet il-budget 2020 bħala l-aktar b'saħħtu, mhux biss għax qed iwieżen liż-żgħir, iżda anke għaliex dan il-budget żamm numru ta' miżuri pożittivi li daħħal sena wara oħra. Fosthom iċ-childcare b'xejn għal kulħadd u trasport tal-iskejjel lill-istudenti kollha. Anke l-fema tal-Orizzont qablet mal-gazzetti l-oħra li dan kien budget soċjali u ambjentali, fejn semmet ukoll ħsieb li forsi ma tantx issemma, fejn il-Gvern irid jirriabilita miżbla magħluqa biex flokka jsiru l-fabbriki u l-faċilitajiet sportivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.